Il-ġimgħa mqatsa ġib magħha bosta tradizzjonijiet fosthom dawk li jinżlu le kasel daqs kisra ħobż tal-Malti. Drawwa minnhom hija dik tat-tisjir tal-qaq tal-Apostli, ħobża mnebħa mill-aħħar ġena ta' Ġesù ma' dixxipli tiegħu. Ma' sbieħ il-ħamis filgħodu għanju siżżar il-forn ta' Nowy Borċ f'wieħed mill-bosta fran fil-Belt Kapitali. Sibna l-furnara dejjin bla nifs jaħdmu din il-qaqa lid-domanda li hija f'dan il-jum tkun waħda kbira. Nowel qal il-proċess biex isiru l-qaq jinvolvi proċess twil li jeħtieġ attenzjoni. Titlaq l-ġina tqattaħħa, tħallija tistrieħ, tgħaddiha, tagħmel qaq, terġa' tħallija tistrieħ u għalġol fuq. Dak hu l-proċess, proċess daqsxejn twil. Però mbagħad inti l-ewwel proċess twil, sakemm joħonġu l-ewwel qaq huwa twil, u mbagħad tibqa' għaddejjex inti tibqa' għaddej rutina. Proċess li beda sa minn ras ir-randan l-għada l-intem il-karnival bil-qofol tal-bejħ jintlaħaq f'ħamis ix-xirka u fil-ġimgħa l-kbira fin kull min iżur minn knisja l-oħra jagħmel is-seba' visti żgur li tqalu żaqqu għall-qaqa mimlija ġunġlin u lew smad-dawra. Qaqa li hija magħmula minn ħmira, melħ, xi ftit sokkor, marġerina u fuq kollox ġunġlin u lews. Iżda x'inhu s-sigriet ta' dawn il-qaq li jdumu ma' 23 minuta biex jinħmew? Le m'hemm sigriet, naqgħi r-riċetta u r-riċetta hija inti trid tagħmel qaq daqsxejn differenti mill-ħobż normali ta' matul is-sena. Dik hija għalhekk jiġu għalihom għax hija riċetta differenti mill-ħobż ieħor. Mistoqsin xi kemm jagħmlu qaq il-furnara qalulna li ma jżommux ammend kemm għax jagħmlu sakemm ittihom is-saħħa. Fuq kollox saħħ umana li l-importanti mhux kemm ikun fiha ġunġlin jew lews il-qaqa, imma li tkun tqarmeċ minn barra u friska minn ġewwa sabiex tinżel għasel midluka b'xi ftit butir jew daqsxejn ful tal-istaġun.